Dak li tiseħħ bħalissa jitwaqqaf, dak li seħħ bħalissa ma jitħallix ikompli seħħ u għandna naraw li verament pajjiżna ikonna l-ġurnalisti, ikonna d-deputati, id-deputati tal-oppożizzjoni li jkunu jistgħu jagħmlu xogħolhom mingħajr biża', mingħajr teddid u mingħajr il-possibilità illi jkunu qed jipperikolaw ħajjithom tagħhom u tal-familjari tagħhom. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret propju xahar wara l-pubblikazzjoni tar-rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Kien fid-29 ta' Lulju meta l-inkjesta konkludiet li l-Istat għandu jerfa' responsabilità għal dan l-assassinju u li kien l-Istat li ħoloq atmosfera ta' impunità mill-ogħla livelli tal-Gvern. Atmosfera li ġiet iġġenerata minn Kastilja u bħal qarnita infirxet fl-istituzzjonijiet kollha tal-pajjiż. Għadda xahar u l-Prim Ministru Robert Abela għadu maħa ebda azzjoni kif spjega l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Beppe Fenekadami. Robert Abela sal-lum mhux kapaċi jisganxja minn Joseph Muscat. Għadda xahar u Robert Abela illum spiċċa ostaġġ ta' dak illi poġġiehem. Għadda xahar u Robert Abela sal-lum jipproteġi lil dawk li waslu għall-atmosfera ta' impunità fil-pajjiż. Kull ġurnata li tgħaddi li fiha Robert Abela jkompli jipproteġi lil Edward Zambit Lewis hija ġurnata oħra li fiha ir-reputazzjoni ta' pajjiżna tkompli titnaqqar. Hija ġurnata oħra li tassigura illi pajjiżna ma joħroġx mill-lista l-griża. Hija ġurnata oħra fejn il-pajjiż jibqa' jibgħat messaġġ li dan pajjiż m'għadux pajjiż normali. Id-deputat Joe Ellis min-naħa tiegħu spjega kif bħalissa qed nassistu għal kampanja ta' diżinformazzjoni fil-konfront ta' media houses u persuni oħrajn fejn qed jiġu ċirkolati emails folos kif ukoll websites qarrieqa u saħaq li dan huwa ferm inkwetanti għaliex hu intis biss biex jimmina d-demokrazija ta' pajjiżna u biex jikkundizzjona l-proċess ġudizzjarju li għaddej bħalissa fil-qorti. Din l-inerzja da parti tal-Prim Ministru kif ukoll tal-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zambit Lewis hija konferma ulterjuri kif qegħdin naraw tal-nuqqas ta' leadership li għandna fil-qasam tal-ġustizzja. Nuqqas ta' leadership illi jista' jinbidel biss bidla fil-gvern li amministra dan il-pajjiż. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-kandidata l-elezzjoni ġenerali Paula Mifsud Bonnici fakret kif Robert Abela baqa' maħa ebda azzjoni fil-konfront ta' Joseph Muscat, ta' Edward Zambit Lewis, tal-Grey Listing, tal-inkjesta pubblika u dwar l-attakki fuq il-medja. Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess illi jagħmel dak illi mhux qed jagħmel il-Partit Laburista fil-Gvern. Partit Nazzjonalista fil-Gvern huwa kommess illi jerġa' jdaħħal is-saltna tad-dritt ġewwa pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jikkommetti ruħu illi jkisser din il-kultura ta' impunità ġewwa pajjiżna fejn il-libertà tal-espressjoni tkun verament tista' tiġi terġa' ristawrata fejn il-poplu kollu jkollu allura id-dritt illi jkun jaf il-verità x'inhi. Paula Mifsud Bonnici saħqet li l-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jassigura li juża aħjar il-fondi pubbliċi biex jiddedika r-riżorsi kollha meħtieġa għal qrati tagħna. Dan fil-waqt li permezz tal-klaster tiegħu il-Partit Nazzjonalista se joħroġ aktar proposti dwar x'għandu jsir f'dan il-qasam biex dak li m'għamilx il-Partit Laburista jagħmlu l-Partit Nazzjonalista.